Is-sibt fil-qorti kien konfermat li l-Pulizija ma natax kopja sħiħa tal-inkjesta li ġiet konkluża mill-Maġistrat Marcen Farrugia, dan kif il-Pulizija nataw biss il-konklużjonijiet ta' din l-inkjesta. Kien għalhekk li permezz tar-rikors li ġie ppreżentat fil-qorti l-avukati ta' tnejn mill-5 persuni li ġew arrestati b'rabta mal-każ ta' Jean Paul Sofia insistew li l-arrest tagħhom kien wieħed illegali. Iżda f'seduta urġenti li saret is-sibt filgħodu l-Maġistrat Ian Farrugia ma laqax it-talba biex Matthew Schembri u Kurt Buħaġar jinħelsu mill-arrest u għalhekk inbagħtu lura fil-kustodja tal-Pulizija. Fir-rikors tagħhom l-avukati Franco De Bono, Arthur Azzoppardi u Jacob Magri resqu l-argument li l-Avukat Ġenerali kienet qed iċċaħħad lill-Pulizija minn kopja sħiħa tal-inkjesta. L-avukati saqsew kif tista' l-Pulizija tagħmel dawn l-arresti meta m'għandix evidenza għad-dispożizzjoni tagħha u kien għalhekk li insistew li dawn l-arresti kienu legali. Fix-xhieda tiegħu l-Ispettur tal-Pulizija Paul Camilleri qal li meta l-ġimgħa fil-għaxija sejħu għal Matthew Schembri u Kurt Buħaġar huma marru fl-qassa ta' raħa ġdid. Iżda sa dak il-ħin il-Pulizija kellha biss f'idejha l-konklużjonijiet tal-inkjesta maġisterjali u mhux id-dokumenti tal-inkjesta kollha. Kien biss wara li saret it-talba mill-avukati ta' Schembri u Buħaġar li l-Ispettur talab lill-Avukat Ġenerali sabiex tagħtihom kopja tad-dokumenti kollha tal-inkjesta maġisterjali dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofia. Bl-Avukat Ġenerali tgħid li se tkun qed tgħaddi kopja lill-Pulizija u anke lill-avukati difensuri kif itlesta il-vetting tal-volumi kollha ta' din l-inkjesta, dokumenti li ammontaw għal madwar 5 kaxxi b'total ta' madwar 18 volum. Għall-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali deru d-Deputat Avukat Ġenerali Filip Gallia Farrugia u l-Avukat Abigail Caruana Vella.